Meqjusa bħala kobba mħabbla l-investigaturi l-isparatura ta' 3 bil-lejl li ħasdet il-ħajja tat-tabib Chris Pandolfino u s-sieħeb tiegħu Ivor Meciowski. Dan hekk kif il-pulizija għadhom iridu jistabilixxu eżatt x'seħħ fil-ħin meta daħlu 3 persuni fir-residenza f'Tinja fejn kienet tgħix din il-koppja. 4 minuti illi kienu fatali. L-autopsi fuq il-katafri tal-vittmi li saru matul il-jum diġa tefgħu aktar dawl fuq dan id-delitt. Sissa nafu żgur li fil-ħin meta l-aggressuri daħlu fil-binja li tinsab fi triq loker f'Taslima fuq ġewwa kien hemm Pandolfino u Meciowski. Pandolfino kien għadu kif daħal lura d-dar. Kien l-ħabta tal-10 u 23 minuta ta' filgħaxija meta 3 irġiel deru jaħarbu mill-post b'veloċità kbira permezz ta' vettura tal-lewn abjad illi għadha ma ġietx lokalizzata. Ħadd għadu ma ġie arrestat brabta ma' dan id-delitt doppju bil-pulizija appellaw lill-pubbliku sabiex kull min jista' jkollu xi informazzjoni marbuta ma' dan il-każ jgħaddiha b'mod konfidenzjali. Sorsi mid-depo ikkonfermaw li għall-pulizija din ma kienet sempliċi serqa iżda aktar minn hekk. U anke jekk possibilment setgħu jittieħdu xi oġġetti ta' valur minn din id-dar, dan seta' seħħ biss biex l-irġiel li daħlu jippruvaw bi strateġija ċara jiddevjaw il-mottiv veru tal-intrużjoni. Intant, kontrarju għal diversi rapporti li ħarġu fil-medja fl-aħħar sigħat, dan l-istazzjonista jiżvela li id-deb kollu li kellu fuq Chris Pandolfino ma nsterax. Dan hekk kif is-sorsi tagħna qalulna li l-aggressuri ma ħadu xejn mill-post. Kien hemm ukoll rapporti dwar taqlib fid-dar fejn kienu jgħixu Chris Pandolfino u Ivor Meciowski. Minkejja dan l-istess sorsi li tkellmu magħna ikkonfermaw li minn dawk li raw l-investigaturi kien hemm biss żewġ kxaxen fil-kamra tas-sodda li nstabu miftuħin. L-investigaturi qed jimxu wkoll fuq it-teżi li kienu b'kollox 4 dawk involuti, it-3 illi nqabdu fuq is-CCTV daħlin id-dar tal-koppja u raġel ieħor illi kien qed jistennihom fuq barra fil-karozza. Il-karozza kienet ilha sentejn rappurtata misruqa. L-appell tagħna huwa min se tara xi ħaġa anke b'mod anonimu javviċinana l-karozza li hija karozza bajda deret tinsta il fuq fisser għax hija triq dik triq one way. Imma ovvjament mit-filmati jridu naraw issa lejn li ma naħat iġġibdet. Imma jekk id-dar qiegħda fuq din in-naħa l-karozza teret il fuq. Issa mbagħad hemm diversi toroq li dawn issa jiġu elevati diversi filmati oħra mill-akwati sabiex jiġi stabiliti d-direzzjoni fejn marret il-karozza. Mhux eskluża wkoll it-teżi li l-irġiel tqabdu minn terzi persuni biex iwettqu dan id-delitt.